Kmieni l-ħamis filgħodu żagħżugħ ta' 28 sena residenti l-Fontana Għawdex kien involut f'inċident ta' traffiku. L-inċident seħħ l-ħabta tal-4 ta' filgħodu meta iż-żagħżugħ kienet isuq fit-triq tul il-kosta ta' Baħar iċ-Ċaq. X'aktarx li ż-żagħżugħ kien fit-triqtu lejn iċ-ċirkewwa biex jaqbad il-vapur tal-Gozo Channel. Kif ġie fl-Iwja, iż-żagħżugħ tilef il-kontroll tal-karozza tat-tip Toyota tal-lewn aħmar u baqa' dieħel farblu tad-dawl. Kawża tal-impatt, il-karozza nqalbet u spiċċat fuq il-blat. Fuq il-post waslet l-ambulanza kif ukoll il-pulizija mmexxija mis-surġent Alan Buħaġar. Iż-żagħżugħ instab barra mill-karozza fuq il-blat b'diversi feriti. U għattieħed l-isptar Mater Dei fejn ġie ċertifikat li jinsab fil-periklu tal-mewt. Minħabba li l-arblu tad-dawl ġarrab ħsarat estensivi, issejħu l-ħaddiema tal-Korporazzjoni Jena Malta biex jaqtaw il-kurrent elettriku. Bl-inċident ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Gabriella Vella il-ħatra diversi esperti biex jassistuha fl-inkjesta. Il-Pulizija għadha qed tinvestiga.